قبل لازوني جنرالي تا غونزي بيان ودوك ليب غونزي موخوك مستريح عديت لازوني جنرالي غونزي بيان ما بقاش عشتلا في الكنترول غونزي سارو جيه تراس فوق لولي تالحية فوق الكونتيت تا الدولو تالإلما فوق القات فوستالوف تا هديما والفاميليا تاهم عليك عليا والبايزنا غونزي هو وجيه تراس لورنز غونزي il-politiku taż-żewġ tuċċuh anke fil-qasam tax-xogħol. Ftin is-sena li għaddiet ħloqna 7,000 impjieg ieħor. 7,000 impjieg ieħor. Imma ruħ sħabu stess tal-kabinett. Żdiedu fl-impjieg, żdiedu impjiegi, żdiedu 2,200. Imma ruħ anke ċif ripubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li f'Marzu ta' din is-sena l-qad żdied bi kważi 1,000 persuna fuq Marzu tas-sena li għaddiet. It-tieni l-ogħla numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol fl-aħħar sentejn. L-ikbar żieda ta' nies li qed jirreġistraw għall-xogħol kienet fuż-żgħażagħ ta' taħt it-30 sena. Lawrence Gonzi qed jilgħab bil-futur tiegħek u ta' wliedek. Ma qed jgħid 2,200 tikdem. Sal-perjodu ta' Novembru għandek 7,000. Żdied l-impjieg statistikament 2,200. Għandha santi ċifra ta' 2,200 mhux korretta. Jiena ma nafx minn fejn qed tikkwota 2,200, jiena qed nikkwota għalek l-istatistika uffiċjali sa' Novembru tas-sena li għaddiet. Ministru John Dalli kwota 2,200. Mela saqs il-Ministru John Dalli. Jiġifieri għandu żball? Have I really lost control? Lawrence Gonzi, da ħaqbik u jrid li jkompli jitħaqbik. Minkejja kull garanzija bil-miktub li taqa bil-elezzjoni ġenerali, Lawrence Gonzi, daħaq bil-ħaddiema tal-Gow, daħaq bil-ħaddiema tat-Tartna, daħaq bis-sidien u l-ħaddiema tal-karozzi tal-linja, tat-taxis u tal-minibuses, daħaq bl-infermiera u daħaq bl-għalliema wkoll. Issa, it's decision time. Tarsna tista' tiġi tużajja. Veru li hemm pjan ta' downsizing għat-tarsna? Delem, demx, pjanijiet ta' downsizing. Eluf oħra jew tilfu l-impjieg tagħhom inkella għandhom ix-xogħol tagħhom medded. Ċifri pubblikati mill-gvern stess juru kif bħalissa 2,200 persuna qed jaħdmu fuq ġimgħa mnaqsa ta' 4 ijiem, hekk kif l-aħħar 6 xhur il-qgħad f'pajjiżna żdied b'31%. Fl-istess perjodu statistika uffiċjali pubblikata mill-Unjoni Ewropea uriet li pajjiżna jilu għal dawn l-aħħar 6 xhur konsekuttivi bl-ogħla rata ta' għoli tal-ħajja fost il-pajjiżi kollha membri taż-żona euro. Iżda Lawrence Gonzi ma jimpurtax, ma jafx qed tħoss int u l-familja tiegħek. Fi żmien meta n-nies kellhom bżonn il-flus f'idejn, Lawrence Gonzi qabad u qolla l-gass, daħal taxxa fuq drenaġġ u sploda l-kontijiet tad-dawlu l-ilma li kienu u għadhom xokk għalik, xokk għall-familja tiegħek u xokk għall-pajjiżek. Lawrence Gonzi, li qabel elezzjoni ġenerali wiegħdek li b'gvern nazzjonalista kienet se tissokk tal-ġlieda kontra l-ogħla tal-ħajja, fl-ewwel sena minn wara l-aħħar elezzjoni ġenerali li prezzijiet f'pajjiżna wlew b'medja ta' 4.3%. F'dan iż-żmien ogħla l-ikel, ogħla x-xorb, ogħla l-ilma, ogħla d-dawl u olew il-mediċini. Ma jafx qed iħossu n-nies għax huwa maqtuħ min-nies. Jikkonferma Gonzi nnifsu. Aħna f'dat 12 xahar li għaddew liem kienet l-iktar kontroversja li f'daqqa waħda ħawdet lin-nies. Ir-ritratt tal-President. Lawrence Gonzi tilef il-kontroll minn fuq tmexxija tal-pajjiż. Bla pjan, bla direzzjoni, bla viżjoni. Have I really lost control? Fis-6 ta' Ġunju għajt le għall-ogħla tal-ħajja, le għall-kontijiet, le għall-qatt. Fis-6 ta' Ġunju ivvota sabiex għada jisbaħ jum aħjar. Int tista' tgħinna biex naħdmu u nirnexxu ħalli nagħtu direzzjoni suċċess lilek, lill-familja tiegħek u lill-pajjiżna. Fis-6 ta' Ġunju għażel il-kandidati kollha tal-Partit Laburista.